L-istħarriġ tal-opinjoni pubblika matul ix-xahar tal-kampanja elettorali li sar mill-professur Vincent Marmara kien preċiż u spot on. Dan intqal mill-analista politiku u espert fl-elezzjonijiet ġenerali Herman Schiavone waqt programm fuq ix-xandir nazzjonali li analizza r-riżultat u sostna li ħafna mill-attenzjoni tal-medja kienet iffukata biss fuq id-distak bejn partiti. Is-servej ta' Vince kien spot on. Għaliex il-medja iffukat biss dejjem fuq l-absolute number. Iffukat fuq id-distak bejn il-partiti. Hawn Schiavone sostna l-medja m'għandix tagħti każ il-metodoloġija li biħsar l-istħarriġ u appella li għandu jingħata aktar attenzjoni l-persentaġġi kif kien isir qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2017. F'dan l-istess programm l-opinjonista Silvio De Bono għalli meta wieħed jinżel fid-dettall tal-istħarriġ ta' Marmara, ir-riżultati juru stampa aktar preċiża tal-andament elettorali. Allura bil-fors dak li ħareġ fl-istħarriġ meta inti tinżel u tara d-dettalji huwa tajjeb ħafna. Il-professur Michael Briguglio tenna l-metodoloġija użata ix-xjentifika u sansitra rikonoxxuta b'mod internazzjonali. Huma metodoloġiji rikonoxxuti internazzjonalment, kull università tad-dinja li tmur, kull polling xjentifiku li tmur madwar id-dinja jużaw metodoloġiji simili, ġifier ħadd ma vvinta xi metodoloġija ġdida hawnhekk u jekk din il-metodoloġija ħażina allura s-surveys tad-dinja kollha huma ħżiena. Però jiena kolli ngħid nkun diżappuntat meta jkun hemm nies illi they should know better, nies illi jafu kif jaħdmu is-surveys, mhux ħanqod nisemmi ismijiet, nies illi jaħdmu kif taħdem il-metodoloġija u jippruvaw joskuraw ix-xogħol li jagħmlu l-pollsters. F'dan il-programm tkellem ukoll il-professur Vincent Marmara nnifsu li sostna l-istħarriġ tiegħu kien wieħed konsistenti. Infatti, fis-surveys kollha li ippubblikaj f'dan l-aħħar snin kien hemm konsistenza sħiħa. Jiena ma kien hemm l-ebda survey fejn kien jindika l-Partit Nazzjonalista ser jirbaħ, l-ebda wieħed. Qatt ma kien hemm varjazzjonijiet kbar minn Partit Nazzjonalista ħajjirbaħ, mill-Partit Laburista ħajjirbaħ 40,000. Kien hemm konsistenza fit-trends, shifts minimi. Sanittant Morgan Parnis, fundatur tal-kumpanija Esprimi li ġiet ikkummissjonata mit-Times biex tagħmel l-istħarriġ, sostna f'kitba ta' opinjoni fuq l-istess gazzetta li tliet surveys li ħarġu matul il-kampanja elettorali kollha basru rebħa għal Partit Laburista. Intqal ukoll ir-riżultat elettorali tas-Sibt irrifletta fil-margin of error u kif dawn saru skont metodoloġiji internazzjonali.